verse 18. الليلة عنا healing service وهنبقى قدي. verse 18. L'Spirito tal-mulej fuqi għaxu konsagrani jisimaw għaxdinija jisimaw għaxdan huwa għalix Ġesu ġi. الليلة أنت وتسمع jekk inti tittirċievi l-fejqan, jekk inti tittirċievi il-ħelsin, il-miraklu tiegħek u ħajja ġdida, tiġix qudiem il-mulej tiġa with preconceived ideas. Tersaqx lej il-mulej, don't come to him with already conditioned way of thinking. Well, I've tried this before. Next. Tiġix qudiem il-mulej bl-attitudini, tiġa smajta di, tiġa nafa di. ħajqabżek. ħalli l-Ispiritu tal-Alla jkellmek u l-kelma ħajja tal-Alla tidħol f'qalbek u għatih dak li jisħoqlu. Onoraħ. Imu. Ushers, dawk li diħlin bħalissa, ejnu jpoġġu bil-qeda minnar ma jagħmlu rux ma tastorbju. Luqa 4 vers 18. L-Ispirtu tal-mulej wa fuqi. Dan huwa klim Ġesu mill-ktib ta' Iżajja u qed jitkellem għall-missjoni ta' Ġesu, għall-missjoni tiegħu li Alla batu biex jagħmel. Ġesu 20 Ġwanni vers 21 jgħidilna bħalma l-bissir bat li jekk jien nibat lilkom. Min kif Ġesu ġib minn bawt, m'hemm l-ebda differenza kif jiena u inti ġejna minn bawta. Xejn zero. L-istess missjoni, l-istess viżjoni, l-istess dilka tal-Ispiritu Santu biex ikonna l-istess riżultat. Dik minn naħa tal-mulej. Minn naħa tal-bniedem tittiġi lej il-mulej b'qalb miftuħa. Tittiġi bil-mulej ma tistax tiġi lej il-mulej b'qalb kritika. Qalb ibsa. Tittiġi b'qalbek mimlija fidi u aspettattiva li meta tersaq lejk ħajisimek u ħajtik dak li titolbu f'ismu. Peress li dal-messaġġ huwa għall-Knisja, mhuwiex per se għad-dinja. Għad-dinja jkun għad differenti għax ikunu ma semgħu xi minnhom tisimgħu. Għalhekk hemm il-għamladu kontra tiegħek li jissejjaħ l-familjarità. Il-familjarità hija l-għadu tiegħek. Għalhekk ħafna jkunu ġejjin mid-dinja jfiqu ħafna iktar malajr minn ħafna li jkunu fil-Knisja. Għalhekk siġa għandhom ħafna, ma nafx kif tgħidha bil-Malti, preconceived ideas. Preżenzjonijiet, preżunzjonijiet, pretenzjonijiet. Mela aħsel moħħok ġdid dal-għodu l-lejla meta tisma' dal-messaġġ. Daqs li kieku jisek qed tisma' l-ewwel darba. Vers 18 għal darba oħra tielet darba ħanerġa' naqraħha. L-Ispiritu tal-mulej fuqi għax huwa ikkonsagrani. Ġifieri hu tafa' fuqi l-Ispiritu Santu. U dan għaliex x'inhu huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu u l-opra tal-Ispiritu Santu. Bad ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, id-dawl mill-ġdid lill-omja, inrott il-ħelsien lill-maħqurin, mart jaħrek. U nxandar sena tal-grazzja tal-mulej u din hija salvazzjoni. Daw tkellimna bid-dettal fuq wieħed kull wieħed minnhom. Illejla ħnitkellem fuq il-fejqan fiżiku. U mhux fejqan li ġie mill-mediċina tax-xjenza jew minn xi tip ta' meditazzjoni jew x'inkella New Age,
imma fejqan li jiġi minn Ġesu. Il-fejqan divin. Innotaw li fil-pjan tal-Alla, fil-pjan ta' Ġesu, ġi ħabbar mhux biss salvazzjoni, sena tal-grazzja tal-mulej, jew il-maħfra tad-nubiet bħalma tgħidlu 24 jew Ġwanni wieħed u dak il-ħaruf tal-Alla li neħħi d-nub tad-dinja, imma jġi jħabbar ukoll il-fejqan. Essa saħwa tittamila pedamentali u fundamentali li l-fejqan fiżiku hija rrieda perfetta 100% minn Alla. Ma tistax qatt taċċetta jew tittollera li l-mart fiżiku huwa r-rieda tal-Alla għalik. Il-mart huwa qatt ir-rieda tal-Alla għalik. Laqqas 1%. ħan iċċallenġja lilkom il-koll qed tisimgħu. Fil-ktib ta' Esodu 15, vers 23, imma tista' taqraw il-kapitlu kollu. Atti tal-Apostli kapitlu 10, fejn Pawlu għama, meta kien Sawlu. Apokalissi kapitlu 1, fejn Ġesu issa waħda miknejjes fuq rigward Mart li kien ġej fuq Ġezabel. Fit-Testament il-qadim ukoll ġdid, jekk taraw xi hawnhekk għodu attenti simgħuni sew għax ma rridkomx tifhmuni ħażin. Il-Mart qatt huwa rrieda tal-Alla għall-ibnu u għall-bintu. Qed tifhmu? L-unika darba li fejn naraw in-nies tal-Alla jimirdu fil-Bibja hija meta letteralment Alla, actually mhux Alla, huwa d-demonju li jġib il-Mart. Jew inkella imma di toħduwix għalikom, di ħuda għal dawk li jirrebellaw kontra Alla. Sekk wieħed minnhom għad attent. Sewwa, imma l-Mart mu qatt irrida għalik, għaliex il-Mart ħadu fuq is-salib għalik Ġesu daqskemm ħadnu bl-istess ħaġa. Jekk jiena u inti nemmnu fil-maġġoranza tan-nies, sew anke li mhumiex inkristjani u nsara, il-maġġoranza tan-nies jemnu u jafu għalmenu li Ġesu miet għad-dnub tagħna, imma ħafna ma jifhmux jew nkella ma jafux jew qatt ma jsewwa mxandar li actually Ġesu mhux biss ġie biex jieħu id-dnub tagħna, ma biex jieħu wkoll il-Mart tagħna. U aħna naraw fil-Vanġeli kull fejn mar Ġesu dejjem xandar fejqan. Infatti xi ħaġa matul iż-żminijiet inqalbet. Għaliex fi żmien Ġesu kien magħruf bħala dak li fejjaq. Illum huwa magħruf bħala dak li jaħfer id-dubiet. Fi żmien Ġesu, in-nies ta' madwaru ma kinux jafu li Ġesu ġie biex jaħfirhom dubiethom. Allura il-messaġġ li kien l-iktar komuni u kienu jafuh bih huwa Ġesu ta' Nażaret li jfejjaq, qed idur madwar l-irħula jfejjaq. Illum il-ġurnata bil-kontra. Ħafna min-nies li semgħu Ġesu inkluż Kristjani nsara ta' kull denominazzjoni jafu samaw Ġesu li idur isalva u jaħfar id-dubiet. Ma jisimgħux, jew ħafna ma jisimgħu xejn, jew mhux biżżejjed li Ġesu għadu jdur ukoll ifejjaq. Allura fil-bidu kienu jafuh bħala dak li fejjaq, the healer. Issa jafuh dak li jaħfer. Imma Ġesu ġie biex jagħmel it-tnejn. Sew jaħfer id-dubiet u sew ifejjaq il-Mart. Amen. Dak huwa l-pjan komplut perfett ta' Alla għal Kristu u għal poplu tiegħu. Fl-Iskrittura, fl-ewwel Korintin 6 vers 19-20, isimgħu hawn, illum ħantikom daqsxejn Skritturi biex intom taraw kemm Alla vera jinteressaħ fin ġismek. Nixtieq nfakkarkom f'daqsxejn punti naqra common sense. Il-Mart huwa forma ta' oppressjoni. Jaħrek, jizborzjak u jillimitak biex inti tgħix il-ħajja kompluta li Alla għandu għalik. Jillimitak. Meta inti tkun marit, jew il-Mart jiġi kontra tiegħek, sewwa titneħħiha minn rasek Alla ma jibatlekx Mart.
Okay? Alla ma jitbatlek xmart. Alla l-poplu tiegħu ma jistax jibatilhom art. Għaliex Alla l-poplu tiegħu jarhom mill-lenti ta' Ġesu, li Ġesu ħal mart tagħhom. Jiena u inti għal dawk li intom ilkom fil-mixja suppost tafu li jiena u inti nissejħu skont l-Iskrittura qaddisin. Ġejna mqazza. Ma mhux għax aħna tajbin, ġejna mqazza bid-dem ta' Ġesu. U għal dawk li intom tafu l-Iskrittura, aħna nfiqu mhux bis-saħħa tagħna, imma bis-saħħa tal-ġrieħi ta' Ġesu. Għax Ġesu mhux biss xerred demmu, imma Ġesu wkoll ġismu ġie mkisser għalija u għalik. Għad tifhmu aħwa? Amen. L-ewwel Korintin 6 vers 19 isimgħuha, emnuha, irċivuha. Ma tafux li ġisimkom huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Ħantikom isimgħuni il-mulejtikom il-grazzja biex tifhmu b'revelazzjoni. Fit-tempju tat-Testament il-Qadim isimgħuha sewwa. Morru modu. Fit-Testament il-Qadim it-tempju kellu 3 partijiet. Il-bitħa, il-post il-qaddis u l-post l-aktar qaddis. Fl-ebda parti minnhom ma kien jiġi tollerat il-mart. Il-post il-qaddis illum jirrepreżenta qalbek, il-post l-aktar qaddis, the Holy of Holies. Il-post qaddis jirrepreżenta ruħek. U l-post tal-bitħa jew outer courts jirrepreżenta ġismek. It-tlieta luma kienu jiġu mifdija fit-Testament tal-Qadim. U kif ħanaraw aħna qegħdin taħt patt ħafna aħjar, iktar qawwi u bweti aħjar. Amen. Halleluja. Fit-Testament il-Qadim taħt patt qadim, jekk inti kellek marda tista' tmur għand il-qassis il-kbir. Sewwa saġedat li dak iż-żmien m'għandhomx jasmu xejn ma' qassisin kattoliċi ta' dan huwa kien taħt it-tempju taħt l-ordni ta' Aaron skont l-ordni Levitika. U inti kont tmur qassis, il-qassis kien jagħmel sagrifiċċji għalik, kien jidilkek biż-żejt u kien jitlob għal fejqan biex inti tirċi fil-fejqan. Anke taħt il-patt il-qadim hemm ukoll il-wedid tal-fejqan. Aħna li għandna patt aħjar għandna nkunu għar jew aħjar. Amen. Ħanarikom di malajr. Morru fi ktib ta' Lut, kapitlu, qabel ma nerġgħu morru lura. Lut, Hebrews. Isma' vers 6. Issa, Lut, kapitlu 8 vers 6. Mela kulħadd jgħid illum bħala Kristjan, il-poplu tal-Alla fi Kristu għandu patt aħjar, bwediet aħjar minn dak tal-patt tat-Testament il-Qadim, minn dak tal-patt qadim. Testament dak tfisser patt qadim. Vers 6. Issa simgħuha, il-ministeru li kiseb Kristu u daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi. Daqskemm waqwa l-patt, għandna patt aqwa, li tiegħu huwa l-medjatur. Għalix huwa patt mibni jisimgħuha fuq wedit aħjar, fuq wedit aqwa. Isim aħwa. Il-Malej jtina grazzja biex nifhmu naqbduha b'revelazzjoni di. Aħna għandna patt ġdid, ma mhux biss ġdid, aħjar. U mhux għandna biss wedit ġodda, għandna wedit aħjar. Qed taqbduha di? Qed tifhmu? Għandna wedit aħjar. Halleluja. Lut 7:22 tajt, daqshekk ieħor huwa aqwa il-patt li Ġesu huwa l-medjatur. Mela kulħadd jgħid jien għandi patt aħjar, bwediet aħjar. Issa hekk Alla kien ifejjaq fit-Testament tal-Qadim, dak ifisser kemm iktar Alla wieqat u rabat ilu nnifsu bweda li jrid ifejjaq lilek illum fit-Testament il-ġdid. Issa hemm il-parti tagħna nikkooperaw biex aħna nirċievu l-wedid. Imma mill-parti tal-Alla inti titneħħi kull forma ta' dubju biża li Alla ma jridx ifejjek. Titkissira dik.
titteradika. Imma sfortunatament, aħna ġejn minn reliġjon, sfortunatament, Romana, pagana, idolatra, li ħafna drabi rajna u għalmuna b'qaddisin li huma morda u minn għalina li dawet jagħmlu xi dirida tal-Alla u xi ġieħ lill-Alla. U għamluhom qaddisin mimli Mart, jekk mhux ukoll imxajtna u jiġu msewta mix-xitan. U għamluhom qaddisin. Allura inti tlajb din il-konċett ta' kultura. Inti tlajna f'kultura li aħna minn għalina iktar ma tkun marit u tkun tal-Alla ma l-iktar Alla qed ibirkek, qed iġiblu xi tibda ġieħ. Alla, għaziz aħwa dik dottrina diabolika ma teżisti mkien laqqas vers wieħed fil-Bibja. L-unika darba li naraw xi tip ta' Mart jiġi fuq xi li jidher fil-Bibja qisu ġej minn Alla huwa meta Alla l-popli huma taħt ġudizzju. Mhux taħt il-grazzja. Imma dak huwa naqa' heavy duty. Tħabbix rasek għax ħafna minnkom qatt ma tħallkolkom għalfejn tħabbru raskom fuq hekk. Issa jekk inti taf il-verità sħiħa u taf il-mulej, għajd mal-mulej u tkun ribellu u soqgħod attent. Għax Alla jagħmilek waħdek kara. U jekk kien hekk jidejh minn fuqek, ma għandekx iktar protezzjoni u l-għadu jibilek. Imma dik mhix irredet Alla għalik, inti tkun tasel id-demonju u d-demonju taf xi dik minn dak li għandu. Imma jekk inti taf li inti bin Alla, bint Alla, inti ta' Kristu, tħobb il-mulej. Perfett taf li mintix. Imminti taf li inti qalbek għal Kristu, dan huwa l-weda tiegħek, dan huwa l-weda li Alla għandu għalik b'wedi taqwa u bil-pat ħafna qwa. Is-siġlat bid-dem qaddis ta' Ġesu Kristu nnifsu. Għalhekk inti tista' tersaq il-mulej b'konfidenza. Lut kapitlu 4 vers 14. Għalhekk aħna nersqu lejn tron tal-grazzja b'konfidenza, mhux bil-biża' għax qed nersaq lejn missieri. Amen? Alleluja. Thank you, Jesus. Mela aħna napatta ħjar. L-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 17 marwen. Araw kif dan il-patt huwa wkoll attribwit għal ġismek. Issa hemm affarijiet fin-natural li jiena u inti nistgħu nagħmlu biex aħna nikkooperaw iktar mal-pjan tal-Alla biex aħna ġisemna jkun b'saħħtu. Number 1, attent x'tiekol, għal dawk li qatt ma smajtuni, forsi xi minnkom ġew smajtuni ngħidha. Imma tikollx junk food. Jekk ħadd ikoll il-junk food, jekk ħadd toqgħod tikol l-ikel tal-bottijiet mimlijin preservattivi, jissir preservattiv int. Sewwa. Jekk inti ħadd toqgħod tikol il-ħobs fil-għodu, il-ħobs fil-għaxija, il-burgers, il-chips, sewwa u il-soft drinks kollha mimlija gass u kollha mimlijin valenu, jekk tagħmlu fuq maduna malata taraħ kompletament imqaxra, hekk qed jagħmilek il-ġismek dal. Biex inti meta biex jekk hemm għax hemm Mart relatat Michael ħażin. Allura once li Alla jfejqak, sewwa u inti taf li abbużajt ġismek għax dan huwa abbuż, by the way ġismek mhux tiegħek, skont il-kelma Alla. Ġifieri jekk inti dabbuża b'ġismek u tikol il-junk food, toqgħodx tgħid Alla għaliex, taf għaliex. Tikol ikel li huwa tajjeb għalik, li huwa healthy għalik, li huwa ta' saħħa għalik. All right? Jekk ġifieri ħafna min nies ma jafux li din hija area aħna ħafna drabi smajna li huwa ħażin id-droga, ħażin it-tpejjeb, ħażin il-pornografija, ħażin it-tidaj, ħażin li ma taħfix, kollox ħażin, però ħafna ma jisimgħux li wkoll ħażin li inti maħkum mill-ikel. U tissejħa gula u għadnub ukoll quddiem Alla. Filippin kapitlu 3 vers 17 vers 20. Jekk inti tħossi lek innifsek ittejdak li huwa għalija li xi darbet li lek innifsek, jien ma nistax ngħaddi mingħajr burger, jien ma nistax ngħaddi mingħajr Coca-Cola u Pepsi Cola u 7up. Għod attent qalbi tiegħek, l-unika ħaġa li suppost inti ma tistax tgħaddi biha hija Ġesu Kristu. Jiena u inti rridu nkunu kapaċi nistgħu ngħaddu b'kollox u mingħajr kollox. Amma mingħajr Kristu ma tistax tgħaddi. Mela dik warrabni minn nofs. Ikkel, titoqgħod attent x'tikol. Imma Alla xorta ħajfejqek għax Alla huwa ħanin u jridek li inti tfiq. Inti mhux qed iġiblu l-ebda glorja u ġieħ billi tkun marrid. Sewwa, it-tieni għal dawk li taħdmu qiskom kelb, anzi l-kelb jitħassarkom meta jarakom. Għax bħalma jgħidu bl-Ingliż, you are burning the candle from both sides. Ma tafx tistrieħ, ma tafx tirrelaxja. Ma tafx
kif inti tuħu pjaċir u just tirrelaxja. Jina dal-klim mux għednejdu għal minn għazzin u għandu bżon imur jaħdem, Imma għal-klim li għal dawk li kif jgħidu bil-Inglis, you're burning the candle from both sides. Mintix għax xlif xol, u ġismek mux għetta teħ s-sarħan, dak nubu kol. Il-Bibja tejlek li inti t-tistriħ. Infatti fit-Testament għadim kien kmant li jrid kollok ġurnata ma tistriħ. Illum fi Kristu, suppost tistriħ fi Kristu. U aħna nistriħu fi Kristu, għax il-Bibja tejlek Roma, Lut kapitlu 4 vers 4 tejlek li għal Ġesu u għas-sabat tagħna, il-jum u għal-mistriħ tagħna. Imma ma jfissirx li inti tista' dabbuża b'ġismek da? Għax għal-kem tmur il-ġenna, tispiċċa tmur il-ġenna qabel żmienek. Sewwa, għax vera inti ma tmurx l-infern għax tikol bħal ħanżir. Sewwa. Ma tispiċċa tista' tmur il-ġenna qabel żmienek. U Alla ma jridekx, m'għandux jambik il-ġenna, jippreferik tkun hawnhekk taħdem għalija. Jixtieqek tmur il-ġenna, ma once li inti tkompli il-pjan tal-Alla li għandu għalik. Amen. Halleluja. Skont Ġwanni kapitlu 17, sorry. Min vers 1-5, Ġesu jgħid lill-Alla l-Missier permezz li jiena wettaq dak li inti kellek għalija fuq din l-art, bekk jinġib lek glorja. Mel kif ħaġġibu glorja? Billi tmut żgħir għax inti ma ħadd ġismek u ma rqadx u ma striħajtx. Mhux qed ngħidlek kull min imut żgħir bil-forsa hekk, imma dawn l-affarijiet ħajkontribwixxu għalik kontra tiegħek stess. Sewwa? L-importanti inti li tgħix twettaq il-pjan tal-Alla u hawn min iwettqu Ġesu wettqu dak li dawk li dinżilna. Nemmen fil-ħajja twila u nemmen li f'ħala ħajja abbundanti. Amen. Grazzi Ġesu. L-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 19. Jew ma tafux li ġisimkom u t-tempju tal-Ispiritu Santu. Li ma parti minnu mankom huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu? Kollok kemmint, imma hawnhekk qed jgħid speċifikament għal ġismek. Li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla ma tafux li jintom bintom xtakom infuskom. Bilo li kontu mixtrija melatu ġieħ lill-Alla permess ta' ġismek. Mela jekk jiena inti niklu l-ġank, jekk jiena inti tpejjeb għal dawk li jgħidulkom hija ma fija xejn li tpejjeb, le fija għax il-marta qed joqtlok. It-tipjib qed joqtlok u apparti li qed iddaħħan toqtol ħadd warwa dwarek. Id-droga toqtlok. Imma affarijiet oħrajn li qed joqtlok, forsi nuqqas ta' maħfra, dik toqtlok żgur titfak l-infern, mhux biss toqtlok fiżikament, dik titfak l-infern dritt. Sewwa, mela hawnhekk qed jgħidlek Ġesu mhux biss miet għal ruħek jew għall-ispirtu tiegħek biex ikun ġdid u jitwieled minn ġdid, imma wkoll qed jgħidlek li Ġesu xtara ġismek. Hello. L-ewwel Korintin 6 vers 13. Il-ġisem mhux għaż-żina, iżda għall-mulej. Smajtu għadi? Il-ġisem huwa għal min? Il-ġisem għall-mulej. Kulħadd jgħidha ġismi huwa għall-mulej. Ħuħsiebu. Ġismek għall-mulej. U l-mulej huwa għall-ġisem, mela mhux biss għar-ruħ u għall-qalbek, anka ġismek Ġesu fdilek. Għalhekk il-mart qatt muwarrida Alla għall-poplu tiegħu. Qatt. Vers 15. Ma tafux li l-isma tagħkom huma membri ta' Kristu? Ħanilkom aħwa, kemm minnkom tixtiequ taqdu lil-Alla verament minn qalbek? Oli dejk. Tixtieq twettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek? Taf li inti ma jistax jagħmlu da minn ġismek? Ma jistax jagħmlu da minn ġismek? Aħna nitkellmu fuq healing service illum. Healing jiġifieri fejqan divin għall-ġisem. Jekk inti tmut f'dan il-ġisem, naqsek Alla fuq dinja ma sax jużak iktar. Tmur fil-glorja, tgawdi l-glorja, halleluja. Mbagħad intaqgħu miegħek hemm. Imma mingħajr dal-ġisem int ma tistax taqdil Alla fuq din l-art. Mela għalhekk Alla jridek li inti tfiq. Kulħadd jgħidha hija rrida tal-Missier li jiena nfiq fiżikament. Mela ixin il-marda li jattaksek
xini jaklu ġieħ li qed waqfek u qed ifixklek. F'isem Ġesu Kristu issa tibda tħares leħ bħala l-għadu tiegħek. Mhux bħala l-kumpann għax drajt. Taf kemm hawn ġieli ntqajt ma' nies jgħidu li issa drajta. Drajt. Tidrax marit, idra b'saħħtek. Mela marit. Jekk għaddej minn marda f'isem Ġesu Kristu tiġġieled kontra tagħha bil-konfidenza fi Kristu Ġesu għax taf li Alla jridek infejjaq. Amen. U inti toqgħodx moħħok x'għamel dak, x'ġaralu dak, x'ġarala dik, għaliex dik, qalbi. None of your blessed business. Int ħuħsib lilek innifsek. Għax inti fuqek innifsek biss għandek dritt, awtorità u seta' fuq ħadd. Inti ma tafx kif jgħix dak, inti ma tafx kif tgħix dik, inti ma tafx x'għamel u x'm'għamilx. Tindaħalx, none of your blessed business. Inti taf xi tkun taf, ir-rida Alla għalija huwa fejn għam ġismi. 1000%. Amen? Halleluja. L-ewwel Korintin, kapitlu 6-19 tgħidlek ma tafux ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu? Ġismi huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. Meta jiena biex l-ewwel darba u intom ħwali ħafna minnkom tħossu l-Ispiritu Santu fejn tħossu? Fuq ġismek. Mhux l-ewwel darba ġieli jgħiduli inkluż anke jien. Ġismi iqum xewġiex. Ġismi qed iqum xewġek mhux ruħi. Ġifieri Alla jaħdem f'ġismek. Ġifieri l-anointing isimgħuha di, id-dilka mirakoluża tas-sema taħdem f'ġismek. Alleluja. Vers 20 isimgħuha di kemm sabiħa. Ma tafux li bil-għoli kontu mixtrijin. Aħwa. Aħna ġejna mal-min ħafna drabi. U hija parti verità, mhux verità sħiħa, parti verità, ħanidkom għaliex. Għax aħna ġejna mal-min ħafna drabi. Laqwa ruħek ara, għall-eternità vera. Għall-eternità vera ruħek laqwa. U l-importanti li kollok is-salvazzjoni dik l-iktar ħaġa importanti. Allura peress li smajnija ħafna drabi di, ġisimna qisu u hija noqgħod, nidra. Ħajkom ħaġa ħwa. Fil-ktieb ta' Ġob u anka fis-Salmi tgħidlek li Alla m'għandux għalfejn joqtlok biex jibgħat. M'għandux għalfejn joqtlok bil-mart ġifieri biex jibgħat. Kull ma jagħmel taf xejn l-Iskrittura joħodlok nifsek u tmur mal-mulej. Għazid, once li inti tkun l-estate ħajtek. Għal dawk li jisson forsi ma tafux fejn fl-Iskrittura ħanajdilkom fejn hija. Halleluja. Għedha fil-ktib ta' Ġob u għedha fil-Salmi. Il-mulej li l-qaddej tiegħu kull ma jagħmel x'jagħmel. Joħodlu nifsu biex ikun miegħu għal dejjem. Ġob 5, vers 26 u fis-Salmi 108. Jiena u inti meta nħarsu lejn Ġesu, kulħadd jaqbad di. Meta jiena nħares lejn Ġesu, jiena tnara il-pjan tal-Alla perfett. Meta jiena nħares lejn Ġesu, jiena tnara l-Alla ir-rida tal-Alla timmanifesta. Ġesu jgħidilna kara Ġwanni 5, Ġwanni 8, jien ma nagħmel xejn ħlief dak li nara l-Missier jagħmel. Lut kapitlu 1 vers 3. Ġesu huwa iġbija il-manifestazzjoni eżatta tal-Alla. Meta jekk inti mela ismani, bla dubju kull min qara l-Vanġeli jew sema fuq Ġesu, anke ra films fuq Ġesu, jafu li mhuwiex ma tagħmel sens li Ġesu jmur marrat in-nies. Anzi bil-kontra, il-Ġesu jarawh ifejjaq in-nies. Ma ħafna jaħsbu li Alla jmarrat in-nies. Kif jista' jkun taħseb li Alla jmarrat in-nies, inkluż il-Kristjani, meta Ġesu huwa l-espressjoni u ġbija eżatta tal-Missier. Dawet jaħdmu kontra reġim, mela? Għaliex hawn ħafna dottrini jisimgħu ċara u tonda bla tlaqliq tax-xjaten, inklużi minn ħafna pulpti ta' knejjes.
pulp dottrini ta' xjatin. U allura xaħat ma laħaqx l-eneb, issa qalu lu qares u qalu lu mhux bil-forsi kun tajjeb għalik. Qabli mhux bil-forsi intri l-eneb u għalik. Min flok komplew jipritkaw xtejt ċaru tonda li l-rida talla li jinti tkun minn fejja. Dik hija r-rida talla. Jekk inti tkun fuq sodda ta' Mart, x'ti preferi? Xi ħadd jiġi jgħidlek aċċetta ta' issa, aċċettaw issa m'hemmx tagħmel? Jew kellha sal-aħħar mument ta' ħajtek xi ħadd jgħidlek il-muleri tifejqek u jitlob fuqek talb għal-fejqan, jiddikjara fuqek skitturi tal-fejqan. X'ti preferi? Li waħda tippreferi kieku inti? Li anke sal-aħħar nifsa ħajtek ikomplu jiddikjaraw il-wedid tal-Alla u ġvera. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mela, verso 20 dajdinna bil-oli kontru mixtrija. Mela għatu ġieħ lill-Alla permezz ta' ġismek. Aħwa. Alla jħobbok xorta waħda marit u b'saħtek. Imma ta' teħġieħ, mux fil-mart, ta' teħġieħ fil-saħħa. Jħobbok xorta, imma jek tiġib glorja, iġġielet kontra l-pjan tal-għadu li jmardek. Inti is-sara biex tirċivi u żomm il-fejqan u s-saħħa. Amen? Mela ċara u tonda li Ġesu ħallas biex dan il-ġisem ikun b'saħħtu. U ħanejdilkom ukoll. Għalkemm nafu li dal-ġisem xi darba jrid imur taħt it-trab, jekk aħna maħniex dik il-ġenerazzjoni naraw il-ħatfa tal-Knisja. Però believe it or not, bħalma nħobb ngħid Alla ma jaħli xejn. Għal dak il-ġisem reġa' ġej lura. Taf li reġa' ġej għalih lura l-mulej dak il-ġisem? Illa, mela importanti il-ġisem mhux vera. Jiġifieri ġismek Alla mhux ħajarmih anke jekk qed tixjieħ u qed xejdula qed titkemmex. Imma dak il-ġisem Ġesu reġa' ġej għalih. Għal dawk li mietu pereżempju 1000 sena ilu. U mietu fi Kristu, qegħdin il-ġenna. U la jiġi Ġesu u huma jiġu miegħu x'il-Bibja tgħidlek jiġu mal-qaddisin noqtajja kollha tal-anġlu u l-qaddisin kollha li hemm fis-sema. Jiġi u ġisimhom ħajjiġi mettieħed lura mill-art. U jiena qatt ma ġisimhom. Ovvjament ħajkun ġisem perfett issa. Għax it-taħsir dadnu b'm'għadux fih. Jiġifieri mela Alla dal-ġisem ra li huwa importanti. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kulħadd jgħidha Ġesu, int ħallast bid-dem qaddis tiegħek għadnu bit kollha tiegħi. U inti ħadd fuqek il-ġrieħi fuq ġismek għal fejqan tal-ġisem tiegħi. Biex inwettaq il-jiem kollha ta' ħajti fuq dil-art. U permessa dan il-ġisem nġiblek glorja u nur u tifħir. Jinaw inti jridu nkunu meta nesqu lejn Alla għal fejqan. Kemm minnkom għandkom bżonn fejqan fiżiku all day? Għandek bżonn fejqan fiżiku. Inti kull dubju titneħħih. Titneħħi u teradika kull dubju. Toqgħodx tisma' nies li ħajpoġġulek dubju u biża'. Ma tistax. Hemm turrun skritturi fejn kemm il-darba Ġesu jwissi. Infatti, mhux talli l-iskrittura titkellem kontra d-dubju u kontra l-biża' li jekk tisma' l-Ġesu jċanfar id-disċipli l-maġġoranza tad-drabi li ċanfarhom ta' fuq xiex? Dubju u biża'. Dejjem, kważi dejjem, ċanfarhom għax ma kellhomx fidi jew iddubitaw. Għadu ma tbiddel xejn. Mela, kif jiena u inta ħankunu konfidenti li vera Alla jrid ninfejjaq u ħanirċiv il-fejqan tiegħi. U għansi tirċivih titiżammu. X'jiġifieri żammu? Għaliex inti ħantik eżempju ċar. Jekk jiena naf li pereżempju tafu li s-sigaretti pereżempju jaffettwaw lek in-nifs,
jimlu lek ġisaw sidrek bruxmata katarri u inti Alla irrid ifejqek minnu da. Terġax tkun daqshekk ċe kapitali bit-tikka u terġa' tmur lejn dak li mardek ta'. Ħanejdilkom fl-esperjenza tiegħi. It-tieni darba tkun ħafna iktar diffiċli biex tfiq. Mhux għax ma jridx ifejqek Alla. Tkun ħafna iktar diffiċli biex tfiq din id-darba. Għalhekk Ġesu jwissi kemm il-darba. Jekk fiqt, jekk inħlist, terġax tmur lura l-istess ħajja li kont qabel. Amen? Alleluja. Mela, number 1. Iktbuhom jekk qed tagħmlu xi noti. Jiena u inti irridu nkunu ċerti li Alla jrida tiegħu li jfejqek. 100%. Jekk hawn xi ħadd jaħseb jiena naħseb Alla tiġġudikani, ismawni jaqaf. Stop it. Jekk inti ta' Kristu, Alla kieku jiġġudikak vera, li kieku inti m'intix ta' Kristu fis-sens il-ġudizzju inti tkollok tbati għalih inti. Imma Ġesu diġà bat għalih. Inti m'għandekx għalfejn tbati la Mart u laqqas għad-dnub. Għal Ġesu miet sewa l-Mart u sewa d-dnub. Fuq is-salib ġarra mitnej. Ġifieri jekk inti għandek xi demonju jfisfislek jew smajt xi blaħ jiġi jgħidlek għax Alla qed ħallik tgħaddi minn din il-marda biex jgħalmek xi lezzjoni, kemm ħadhom biex idellima? Sewwa? Issa hemm bżonn il-fidi, imma l-fidi tfisser. Ħa ngħidilkom minn hawn ftit ieħor, għalkemm nista' ngħidilkom issa mal-ewwel ukoll. Il-fidi ġifieri jiena nemmen u konvint li dak li Alla qal u jgħid ekku. As simple as that. Ekku. La Alla qala ekku. Mela number 1 irid nemmen li Alla jrid ifejjaqni. Nista' nassigurakom fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa Alla f'isem Ġesu Kristu u bid-dem ta' Kristu Ġesu li Alla jrid kull wieħed minnkom fejjaq. Jekk hemm muġieħ, jekk jiena muġuħ għandi xi ħaġa, Alla bla dubju ta' xi irid lilu totalment infejjaq. Għaliex Alla jrid infejjaq. Tinnejlkom għaliex ħara ġejja di. Di verament ħadd iħilsek. Jekk Alla għamel wedit, Alla hija rrida tiegħu li jżomm il-weda. Smajta di? Hija rrida Alla li Alla jżomm il-weda. Jekk jiena wedtek li naħfilek nobietek u inti tgħid min iżgur tagħlek għaliex ma ħafillix jew irid ħafilli, qed tkun iblaħ għax Alla diġà wedek jiena naħfilek nobietek kollha. Għalfejn qed iddubita dak li huwa diġà wedek fuq rigward ta' fejqan. Mela issa, number 1. Titkun taf li Alla rrida tiegħu li jfejqek. It-tieni, inti tkun taf li Alla rrida tiegħu li jżomm il-weda tiegħu għaliex taf xi jiġilu jekk Alla ma jżommx il-weda tiegħu. Xi sejja? Giddib. Għaw xi ħadd li kapaċi tgiddeb bil-Alla hemm? Mela Alla jrid iżomm il-weda tiegħu għax Alla mhux giddib. Number 3. Għaliex Alla jrid ifejqek speċjalment bħala ibnu u bintu fi Kristu. Avolja jrid ifejqek kulħadd, inkluż fid-dinja kollha. Jrid ifejqek għax iħobbok. Naf li forsi xi minnkom ġew smajtuha di. Imma jekk inti għandek xi dubju li Ġesu jew Alla l-Missi jħobbokx, ħares lejn Ġesu fuq is-salib. Ġesu miet għaliex? Għax iħobbok. Għax Alla tant ħabbek tali lilu nnifsu u tali li bnu għalik. U fuq is-salib l-Iskrittura tgħidlek ġar id-dnub u ġar il-mewt. U ġar il-mart. U ġar is-saħta. Għax iħobbni irid ninfejjaq. Point 4. Għaliex Alla jrid infejjaq. Għaliex il-mart mhijiex irrida tiegħu għall-ulidu. Il-mart mhuwiex irrida tiegħu għall-ulidu. Punt 4. Għaliex irid ifejjaq il-mulej? Għaliex bħalma hu ġar id-dnub tiegħek biex inti tgħix mingħajr dnub, hekk ukoll ġar il-mart tiegħek biex inti tgħix infejjaq. Isimgħuni aħwa. Bħalma d-dnub u għal ruħek jew l-ispirtu tiegħek hekk il-mart u għal ġismek.
Jina u inti, suppost kollha kemm inkom tafu li ma nistgħux nittolleraw id-dnub f'ħajtna. Ma għaliex nittolleraw il-mart? Ftakar Ġesu ħallas għalihom 100% l-istess. Jekk inti hemm marda taksek, taċċettajiex bħala normali, mhijiex il-normali għalik bint u iben Alla fi Kristu. Dik hija l-għadu tiegħek, bħal madnub huwa l-għadu tiegħek, il-mart huwa l-għadu tiegħek. U għalkemm naf li kulħadd trid imut, m'għandekx għalfejn tmut bil-mart. Isimgħuni ieħwa. Hawnhekk ħanagħmel daqsxejn isimgħu għax daqsxejn biċċa laħma di. Ħafna jgħidu hekk ara. Allura hekk qatt ma timrat qatt ma tmut. Le ħanejlek xi ħaġa. L-Iskrittura tgħidlek anke jekk ma timratx ħadd tmut xorta. Hawnhekk fejn jagħmlu ħafna kawlata imbażra. Peress li meta Alla qal lil Adam u Eva jekk intom tiklu minn dan il-frott intom żgur tmutu, ma qallhomx intom żgur timordu. Li jiena u inti ħammutu dik hija skont il-ġudizzju tas-saħta li ġiet skont il-waqa ta' Adam u Eva. Il-mart ma ġiex miegħu, il-mart ġi mal-ksur tal-liġi u aħna ġejna mifdija mill-liġi. Mis-saħta tal-liġi. Isimgħuni, jiena u inti ma ġejniex mifdija mis-saħta tad-dnub ta' Adam u Eva, għalhekk għadu kulħadd imut. U għalhekk għadu kulħadd ixieħ. Imma li timrat mhijiex parti mis-saħta ta' Adam u Eva. Għalhekk kienu jgħixu turrum snin, għejdli f'liema kapitlu tara xi ħadd mieta x'kien marit. Il-Bibja taf xejlek sejħilhom u ħadhom. Kemm hawn minnkom qed taraw naqra aktar ċar issa? Hawn xi ħadd qed jara aktar ċar? Tħallatx is-saħta li ġiet fuq id-dinja permezz ta' dnub ta' Adam u Eva li kulħadd anke minn ma jemminx f'Adam u Eva xorta jrid imut. Imma s-saħta ta' dnub, is-saħta tal-mart ġiet mill-ktieb, ġiet mill-ksur tal-liġi tal-Alla. U Alla qallhom sew anke qabel liġi, qallhom jekk intom tobdu l-preċenti tiegħi, il-mart li ġie fuq l-Eġizzjani għax kissru l-prinċipji tal-liġi tiegħi eterna, il-mart jien jekk intom timxu miegħi u żommu l-preċenti tiegħi ma nħallix jiġi fuqkom għax nipproteġikom. U mbagħad għamililhom iktar ċara meta tagħhom il-liġi u għalilhom din dawn huwa l-barkiet għal dawk li jżommu l-liġi u dawn huma s-saħtiet għal dawk li jkissru l-liġi. U Ġesu ħares lejna u lejk lejja u għal kwel wieħed minna għal isma' da li jkissira liġi fil-għodu fil-għaxija ma' nofsinhar in between kollu jsegħu. Mela ħanieħu l-mard tal-saħta tal-liġi għalija fuqi. Għalih ħanoqgħod jien. Is-saħta tal-liġi kienet il-mart, kienet il-povertà. Tana twelid minn ġdid il-mulej. U għalhekk jiena u inti tħares lejn Adam u Eva, jiena u inti nħarsu lejn għal xewed minnkom ma tafx il-Bibja tiskandalizzaw xuħkom. Dak is-serb tal-bronz. Fil-ktib tan-numri, taf x'kien dak is-serb tal-bronz? Dak Ġesu ta'. Serb, għaliex serb? Għax il-Bibja tgħidlek il-liġi l-ksur tal-liġi hija saħta. Serb huwa saħta. Is-serb kien is-simbolu tas-saħta. Galatin kapitlu 3 vers 13, Ġesu sar saħta. Is-saħta tal-liġi. Isimgħu issa jiena u inti moħħkom hawn. Ħadd istraċċjalkom naqal fidi di. Meta jiena nittollera, mhux għax jiġi fuqi, imma nittollerah. Il-mart qed inħalli s-saħta tal-liġi toparvija. Insalva xorta? Issalva xorta. Imma inti mhux qed iggawdi mill-pjanezza l-kompletezza tal-li Ġesu ġie biex jagħtik. Mela m'hawnx nies sweet ħelwin u qalbhom tajba li ma qishom ċumnija, imma l-hekk ridek ċumnija. Apparti li nassigurak li ħafna mill-suppost kristjani li huma maħkuma mis-sigaret, nista' nassigurak tanfoq iktar sigaretti milli ta' tideċ ma' offerta.
kemm ma ta' toħdeġ minn offerta lid-demonju biex imardek u jisqtek. Però dik waħda żgħira xemm ħafna oħrajn. Tifhmu aħwa? Isimgħu wara. L-Iskrittura tgħidilkom fil-ktieb ta' Rumani 10 vers 9 tgħid hekk ara. Għax jien jekk inti tisqar f'ommok Ġesu l-mulej u temmem b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet inti salva. Tafu dik il-kelma tkun inti salva tfisser li tkun infejjaq? Il-kelma sozo. Il-kelma hija il-kelma sozo li tfisser letteralment li tkun infejjaq, li tkun magħmul komplut. Ħafna drabi meta aħna nisimgħu l-messaġġ tas-salvazzjoni naħsbu ġifieri li Alla ma jridni li niskansa l-infern. Meta inti tisma' l-messaġġ tas-salvazzjoni sħiħ ifisser li Alla ma jridekx iktar tmur l-infern u ma jridekx iktar tgħix taħt is-saħta tal-liġi id-dnub u laqqas il-mart. La maħkum mid-dnub u laqqas maħkum mill-mart. Qed taqbdu xi ħaġa aħma? Qed titgħallmu xi ħaġa? Kemm intom kwieti? Mark kapitlu 5 vers 22 ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan ma li raħ inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu binti żgħira waslet fl-aħħarejja qiegħed idejk fuqha ħalli qiegħed fiq. Dik il-kelma qiegħed fiq hija l-istess kelma fejn nużaw il-kelma salvazzjoni. Jiġifieri biex tkun magħmula sħiħa. U hekk għamel Ġesu. Mark kapitlu 16 vers 16. Qalilhom Ġesu morru mad-dinja kollha u xandu l-Vanġelu lil ħolqien kollu. Min jemmenu jitammet isalva. Dik il-kelma salva għal darbora tfisser il-kelma sozo. Li tfisser iżda minn ma jemminx iżda jkun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu li daw kollha li jemmnu. Fismi keċċuxjati nismgħu dik kollha parti mis-salvazzjoni. Tafhom ismgħuni hawn Kristjani fid-dinja ħafna minnhom huma dawk li jgħidulhom cessationists, jiġifieri ma jemmnux fil-mirakli u l-fejqan is-iktar għallum. Jgħidulek tista' salva imma ma nistax fiq għax Alla m'għadux ifejjaq. Il-kelma salva u tfiqja l-istess kelma fil-Grik, fil-Bibja. Meta Alla għallek insalvak, mux għallek insalvak imma nħallik marit, insalvak, infejqek u naħħilsek minn kull ħakma ta' demonju. Morru għaraw kapitlu Luqa 4 li l-mulej konsagrani bl-Ispirtu Santu biex naħħilsek, biex infejqek, biex nilliberak, biex teħx ħajja kompluta. Bħas-sema ikun fuq din l-art. Amen aħwa. Dik hija l-pjan tal-Alla sħiħ. Imma ħafna jippritkaw biċċa Vanġelu. Ħafna ma jippritkaw xejn f'Inġelu. Sewwa mela Alla dak bathom jagħmlu, Ġesu dak bathom jagħmlu, ikkeċċu xjaten, parti mis-salvazzjoni. Fiżikament, parti mis-salvazzjoni. Ma tintilifx u tmur l-infern. Salvazzjoni l-ikbar parti mis-salvazzjoni. Amen. Halleluja. Iqedu jdejhom fuq il-morda u jfiqu. Hija l-kelma sożu għal darb'oħra. Għandek Luqa 8:36. In-nies li raw x'ġara qalulu kif Ġesu fejjaq li dak li kien maħkum ix-xitan. Dik il-kelma hija l-kelma sożu. Ġifieri ħafna drabi fil-Bibja fejn tara salvazzjoni u tara fejqan hija l-istess kelma fil-Bibja. Ġifieri pratikament Alla jridhom it-tnej. Amen aħwa. Jekk inti għadek minn tissalvat, għadek minn tixi mwilet miġdid, għadek ma tafx jekk numbitek maħfura, il-lejla inti tista' tkun salvat numbitek maħfura. Imma jekk inti l-lejla wkoll inti marit il-lejla tista' tkun bl-istess mod, bl-istess Ġesu Kristu, bl-istess qawwa tal-Ispirtu Santu, bl-istess wedit tal-kelma qaddisa Alla tista' tkun infejqa wkoll. Amen, alleluja. Vers 18, Luqa 18:42 tgħidlek Ġesu qallu, ara iva il-fidi tiegħek salvatek. Jiġifieri l-fidi tiegħek fejqitek. Meta inti tisma' tittemmen dak li qed tisma'. Ħalli tibbenifika minnu. Amen. Halleluja. Mark kapitlu 5 vers 28. Il-mara li ġiet għandu qalet jien immiss il-mqar il-mantar tiegħu biex inkun infejqa. 34. Wara li ġiet għandu u messitu u Ġesu Alla binti il-fidi tiegħek fejqitek salvatek ukoll. Morru fiktib tal-Atti kapitlu 3. Isma'wa Ġesu kien il-Bibja tgħidlek Atti 10 vers 38. Aħna nafu kif Ġesu Kristu kien midluk bil-Ispirtu Santu u l-qawwa tal-Alla
ولا كمية وهو مار يدور ويعمل الجيت ويفقد أو كل اللي كانوا محكومة من المرض ومن الشيطان. أخوة أنا جاني لكم البني آدم مريض ما يفسرش له هو بني آدم عشان هو بني آدم حزين، إما ينا وإنتي ما نستوش نتولراو المرض، ما تتولرخش المرض. بحال ما ينا وإنتي ما نستوش نتولراو الذنوب. اترتهم الاستاس أبوضهم اتنيلوا ما سوي المرض وسوي الذنوب. خافنا من الناس اللي يمرضوا سوا عنكينا جيل مرات، إما خافنا من الكريستياني تشكي يوم فلوس فوق مارت يا خسرة. الاسكتورة تقولك لذيك المرة اللي فيقتها فيقة في مارك 5 البيبيا تقولك لذيك كانت مرة عند الطبة وقعت مسارة أخيار نفتس برزياوة البيبيا تقولك مرت النوتة اللي أنكا المارت يزبرزياك أكريت الشيطان. هل يزقور ما تستش تين الفانجيلو والشاندر الفانجيلو عشان انت بيش الشاندر الفانجيلو تلفزيوني راديو بوستيات ميسيوني أورفاناتروفي كله فلوس يبيك يدي ده. متى يفيقك الملاي ابقى مفيق ايش الكريستو تتولراش لي يرجع يغبط لك لورا وتيدي ما فيقنيش الملاي. لا الله فيقك بحال متى ينا عشان طلبت الملاي مغفرة من ذنوبي وينا يرجع كل تنتاسيوني وفرصة نرجع allora ما يفسش يا الله ما خفل لي شيء عنده شيء صار. لا الله خفل لي ورجعت وقعت الله فيقك ورجعت وقعت عشان تنيح من الاستاس. أمين هللويا. وانت تقاش متى يجي يخبط لك الذنوب ومتى يجي يخبط لك المارت ميك شو اللي تقول الكارتة تجهز كريستو وتيتا هناك من تشبه لك مقدار. Amen. No more trespassing. This is private property owned and washed and bought by the blood of Jesus. Hallelujah. Amen. Grazie Gesù. اسمعوا التلاتة verse واحد. بيترو وجواني كانوا طالعين لين التمبيو الطلب تلاتة ورا نفس النهار. وشيوهوت كانوا قاعدين يجروا راجل مطوب من توليدو اللي كانوا قاعدوه كل يوم خدين البيب تاع التمبيو ليعيدوا له الصبيح باش يطلب الكاريتا اللي دوك اللي يكونوا داخلين في التمبيو. ثلاثة شنرال البيترو وجواني داخلين في التمبيو طلبوا من الكاريتا. بيترو في اليمكن ما جواني تفاينير فوق وقال له حارس لينا داينا وانت سبوس كابتشي نعملوه ها بالقوة الملاي ها مش تسمع خدي كل خدي ده هي إيطالية. هنيجي لكم الملاي تكون بالجرسة أبدوها بريفلاسيون دي ينا وانتي باش نوبراو هيك يريدوا نرياليزاو لينا وانتي نوبراو من السما. ينا وانتي نوبراو من السما احنا نوبراو from the third heaven legally that's where we are seated. ينا وانتي الكريستيان فيرا تالا هو l'unica persona اللي يستا يمانيفستا السما فوق دين الارض. This is powerful stuff. This is powerful stuff. ينا وانتي الكم ده الجسم هو فوق دين الارض اما ينا وانتي دايلك في سكتورة تايلك افسين كابيتلو 2 افسين كابيتلو 1 كولوسين كابيتلو 3 تايلك هنا وانتي تجا ايدين في سماوات ما كريستو. أمك احنا منام نريليسياو البيان تلا منام نريليسياو الكلمة تلا من أمك نريليسياو الفيقان وانت تتيت أمين نرشيفي واتياي. هللويا أمين. Grazie Gesù. Verse 3 شنرال البيترو وجواني داخلين في التمبيو طلبوا من الكاريتا. بيترو في الامكان ما جواني تفاينير فوق قال له حارس لينا داك بقى يحرس لهم يستنى اللي سيعلى شي حاجه من عندهم حسب اللي حيتخ شي حاجه الفلوس. اما بيترو قال له في الدق ودب ما عنديش اما داك اللي عندي سنتيولك داك اللي عندي سنتيولك. الليله متى جينا نطلب عليكم ونطلب على دوك اللي انتم عندكم اللي بظن الفيقان انت تستنى لحترجي في شي حاجه. انت تستنى لحترجي في الفيقان وانت ترجي فيه بالفدي عشان منت
Mela, Pietru qallu, dak li għandi ħanatiwlek, fissem ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret, imxi. Imxi. Da ma għaxejt, jina ma għatma mxejt, stop it. Sakemm inti toqgħod taħsibha biex timxi, ħad ispiċċa titla fil-fejqan. Sakemm toqgħod taħseb jekk mbagħad jekk naqa' ħad titla fil-fejqan. X'fiċ topera bil-fidi? Il-mument li tiġi fil-kelma tal-kmand tal-fidi aġixxi fuqha. M'għandix jien biżżejjed biex nallimkom iktar fuq dal-biċċa xogħol il-lejla ma nitgħallem iktar. Imxi! Kun infejjaq! Tox fittex il-ħass u l-gass u t-textix. Xedtilkom fuq li ma bażina u inta ħanirċivu bil-konfidenza? Dawk il-5 punti. ħanerġa' ngħidhomkom malajr. Inti taf li jarrida Alla li fejqek. Tittaf li Alla jrid iżomm il-wedit tiegħu. Alla jħobbok. Il-mart mhux irrida tiegħu għalik. Alla ġar, Ġesu Kristu ġar fuq is-salib għalik u f'postok id-dnub kollu tiegħek u l-mart kollu tiegħek. Dik hija l-konfidenza. Għalhekk ħanirċievi, għalhekk illum konfidenti. Mhux għax ħassejt xejn ma' pastir. X'ħass. Jekk anzi jekk qed tfittex il-ħass, ħatibqa' bil-gass u mingħajr miraklu. Mela. Ismawa, fid-dawdeb m'għandix imma dak li għandi se nagħtiwlek f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Imxi! Kun infejjaq, kun meħlus! U qabdu min jidu l-lemenija u għajmu. Minnu fih, riġlejh u l-ekkiżi tiegħu ħadu saħħithom. U malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi u daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħal il-Alla. U l-poplu kollu raħ miexi jfaħħal il-Alla. U għarfu li jum li kien l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-kareta ħdejn il-bib u s-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Iktar tard imbagħad jgħidulhom da mhux aħna ta' fejn da fejq minħabba bil-fidi fl-isem ta' Ġesu. Da fejqu bil-qawwa ta' Ġesu. Fatti Filippin kapitlu 2 vers 10 jgħidlek hekk. Għalhekk kalla qollih lil Ġesu sa smewiet u żejnu bl-isem li huwa fuq kull isem. Biex f'isem ta' Ġesu fis-sema fl-art u iħtal-art il-ħlejja kollha jinżlu arkub tajhom. Isma'uni aħwa. Kull ħaġa moħħkom hawn, kull ħaġa li għandha isem trid tmila l-isem ta' Ġesu. Kull marda għandha isem, kull problema għandha isem, trid tmila l-isem ta' Ġesu. Trid tmila l-isem ta' Ġesu. Ftit ieħor, are you ready? Mela, kif ħanirċievi bil-fidi? Fil-ktib ta' Ġagbu jisimgħu għadi. Ġagbu kapitlu 5, vers 14. Hemm xi ħadd marid fostkom? Jina ħanilkom da Ġagbu kien ħu Ġesu Kristu. Min naħa ta' Mattew. Mhux minn, ovvjament għax Ġesu Kristu kien liben tal-ħaj. Għami, skużawni, mhux Mattew. Skużaj, ma mhux jaħsbu li kellha xi side boyfriend min naħa ta' Giuseppi. Għax qed naħseb fil-ktib ta' Mattew kapitlu 1 għalhekk naħseb. Għax fil-ktib ta' Mattew hekk tgħidlek li Giuseppi mara fiex il-Marija ma kellux jaqsam magħha sakemm kellha l-Ġesu. Sewwa, imma simgħuni. Skużani Mary. Halleluja. Vers 14 isma'wa. Ġifieri da Ġagbu ħafna teologi jemnu li trabba fl-istess dar ta' Ġesu. Anta simgħwa? Hemm xi ħadd marid foskom li kieku jiena naf bħal li kieku vera jiena naf li Alla ma jridx ifejjaq il-kulħadd u mhux dejjem kieku jiena nista' niġi hawnhekk ngħidilkom hawn xi ħadd marid foskom. Da ġib il-konfidenza. Hawn xi ħadd marid foskom, kważi ngħidilkom hekk, kważi huwa challenge għalina da. Kważi għalija huwa challenge, ħanejlek għaliex. Għax illum ma tista' tmur fl-ebda knisja u tistaqsi kemm xi ħadd f'mosshom marid, għax ħajkun hemm turrum morda. Allura jkun mistoqsija relevanti. Mhux ovvja ħajkun hawn il-morda. Issa, dit tista' tara żewġ lati. Number 1, tara li hija rreda Alla żgur li jfejjaq in-nies tal-Knisja, nies Alla, hawnhekk xillejna titkellmu fuq in-nies il-fejqana għall-Kristjan. Sewwa, mela jirreda Alla żgur li inti tkun infejjaq.
Però wkoll hija wkoll ħaġa li nistgħu nimmeditaw fuqha hija di. Li għal ġagbu mid-dera ma kienx ħaġa normali li l-Kristjani jkunu morda. Għax ma kienx jisaqsija. Murġaw li ma knisja tridillu fid-dinja kollha ra saqsihom xar kemm xi morda jgħidu lek intu rajdi mhux għafi ħajkonna l-morda f'sala bħal di. Tiċċallenġjani di u għandha tiċċallenġa lilek biex jiena inti narfu għal min irid jaraf li Alla qatt mi jarreda tiegħu li l-poplu tiegħu jkun marid. U jiġri x'jiġri, ngħaddi mill-lim ngħaddi esperjenza irid nibqa' nħares lejn Ġesu Kristu. U isimgħuni, jekk inti titfiq moħħkom hawnhekk għax jridu tapplikaw daw il-prinċipji. Għaliex ħafna min nies ma jafux verament kif joperaw fil-fidi, isimgħu għadi. Irċievu daw il-prinċipji. Mela, isimgħu x'għid l-Iskrittura. Hemm xi ħadd marid fostkom, ħalli dan isejjaħ il-presbiteri tal-Knisja. Presbiteri dawk li huma xjuħ maturi fi Kristu. Biex dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt fisem il-mulej. Mela, fissem il-mulej Ġesu Kristu bħalma naqbel. Issa it-talba tal-fidi hawnhekk tgħidlek issalva lill-marid. Imma l-marid mhux salvazzjoni għandu bżonn, għandu bżonn fejqan. Jiġifieri biex intom taraw bl-aktar mod ċar fejn tgħid bil-kelma salva, tfisser letteralment fejqan. Okay? It-talba tal-fidi issalva lill-marid, jon kellha tfejqa l-marid. U l-mulej qajmu u jekk ikun għamel xi ddubiet jinħafrulu. Bħala Kristjan inti il-fejqan huwa garantit u wieħed minn Alla lejk permezz tal-patt il-ġdid b'wediet aħjar fi Kristu Ġesu. U jekk inti dnibt, tgħid nagħmlu mod inti, pereżempju, li dnibt, jiena nista' nibda kontra ġismi, jekk jiena mpejja qed tidneb kontra ġismek, okej inti? Ngħidlek ċaru tont. Jekk inti tieħu droga qed tidneb kontra ġismek u tista' tispiċċa l-infernu ku. Jiġifieri qgħod attent, jekk inti hemm affarijiet li inti tista' tidneb kontra dik innifsek iva. Imma l-mulej jgħidlek tant huwa ħanin, tant hija rreda tiegħu li jfejqek biex inti ma tħossokx li inti tista' toqgħod lura toqgħod tgħid hemm nara fejn qednib, nara fejn maħnib, nara fejn għamilt ħażin, iqaf. Listen inti trid tgħix għall-mulej les biex jiġi fil-fejqan, mela jekk anke jekk inti dnibt, il-mulej xorta waħda ħajħfilek nubietek imma ħajfejqek ukoll. Issa għejx għall-Kristu. Għejx għall-Ġesu. Alla mhux qed jgħidlek ara l-ewwel. Skont speċjalment dan il-passaġġ. L-ewwel make sure li ara tittoqgħod tagħlaq il-bibien kollha, isimgħuni xi kultant il-mulej jopera bil-kontra. Għax Alla għandu ħafna prinċipji kif irid jopera l-fejqan. Ħanfejqek. Imissa ara ma tmux terġa' tiftaħ dak il-bibien. Ara ma tmux terġa' toqgħod murtuħ il-junk food. Għax għandek il-craving. Ftakar kemm kontinaj dak il-luġieħ. Mikkelina l-lum il-ġurnata m'għadniex niklu, m'għadniex infittxu, għax nħossu, per esempio, jien personali, li sonku tiegħi ma nħossux komdu meta niklu. Li msar intex kemm jibdew sejrin Ġesu ħani, naħseb għandi t-tielet gwerra dinija ġol sonku. Mbagħad jindaw jibdew jindunaw dak ta' madwari. Taf x'inhu dak? Dak huma affarijiet li ġismek tgħidlek dal-ikel ma jogħġobnix. Mhux tajjeb għalija. Illum il-ġurnata iktar nikol affarijiet bnini li bħalissa deċ kemm qed nikkrejvjhom. It-talba tal-fidi salva u tfejqel dak li jkun. U l-mulej għajmek. U jekk kun għamil xi dnubiet toqgħodx issawwar lilek innifsek, ħajnħafru lek ukoll. Amen. In-talba tal-fidi moħħkom hawnhekk, mhux it-talba tat-tama. ħatirċievi l-fejqan nispera. Next one. Għadha ma femmel xejn, forget it. X'għad nistennek toqgħod. Għaddejlek tittemmen. Mela jekk inti ħad tiġi għall-fejqan, trid temmen li Alla jridek tfiq u ħadfiq. Dik hija l-verità assoluta. Amen. Halleluja. Mela, tittemmen li t-talba tal-fidi biss one. Is-salva biha. Tista' salva minn għal-fidi? Ejduli, tista' salva minn għal-fidi? Kemm minnkom sejrin il-ġenna? Ollu jdejkom. Rajtu għal-ġenna? Kif taf ħadd mur hemm?
Ġifieri inti temmen li ħadd tmur f'post li qatt ma rajt. Imma għandek diffikultà temmen fejqan li tista' tara. Qed tifhmu kemm aħna xi kultant ċwieċ tagħna nfusna? Nemmen f'ġenna li qatt ma rajt. Imma fejqan li rajna bosta jsir madwarna, rajna testimonjanzi, tara fl-Iskrittura, dik għandi dubju. Kemm int kattiv tiegħek innifsek? Kemm int kattiv tiegħek innifsek? Ġesu kien jitlob għan-nies bid-dubju? Come on, ngħidu li yes, no. Ġesu kien jitlob għal xi ħadd li għandu dubju. Ġesu kien ifejja n-nies xorta waħda ma tikkellem id-dubju. Issa, hemm mirakli u fejqan fejn l-Ispirtu Santu jopera bid-doni tal-Ispirtu Santu tal-fejqan. Dak hemmhekk jaqbes il-fidi tiegħek u d-dubju tiegħek. Ma meta tiġi biex tirċivi bil-fidi, bil-forsi tkollok il-fidi int. Infatti, id-don tal-Ispirtu Santu tal-fejqan tikkonferma kemm hu kbir il-mulej u kif verament jrid ifejjek. Intom qed tifhmu xi ħaġa? Alla tantu għafit li jrid ifejjek. Iwejja fiq, please, kwejja fuq. Imma meta tiġi int biex tirċivi inti għalhekk dawn għall-Kristjani biex tirċivi l-fidi, inti tittemminha di. Inti tittemmen li Alla jridek kif tfiq. Alla jrid iżomm il-weda tiegħu. Alla jħobbok u worrik bil-bosta li jħobbok. Alla mhix irridet jew li inti tkun marit għall-ebda raġuni, speċjalment jekk titgħix għalih u tgħix għal Kristu u tkun ta' testimonjanza ħajja għalih. Għaliex Alla jrid imardek. Ismawni aħwa. Ftakru, Alla m'għandux mart. Alla m'għandux mart. Alla dawl jista' jagħtik glam. Alla saħħa jista' jagħtik mart. Għalhekk lill-poplu tiegħu lill-Eġittu għallhom obdu l-prinċipji tiegħi. Imxu miegħi. Ħalli l-mart li ġi fuq l-Eġittu jien ma nħallihx jiġi fuqek. Amen aħwa. Salmi 91 u jbijat minnek kull mart u pesta u kull viruses u kull ġieħ. Imma għadit tikkoopera mal-pjan tiegħu. Amen. U affarijiet, hemm ċertu affarijiet li biex tikkoopera mal-mulej mhux daqshekk diffiċli bħal mettilkom kull san, strieħ, imxi fil-imħabba, imxi fil-maħfra. Daw affarijiet li kulħadd tista' tagħmilhom. Sa dak li inti ma tafx, mbagħad itlob illa li jirrevelaħulek. It-talba tal-fidi s-salvak. It-talba tal-fidi ma lesa ma tistax is-salva mingħajr fidi. Ma tittemmen biex is-salva. Tittemmen li Ġesu Kristu huwa l-iben tal-ħaj li metalik fuq is-salib. Ma t-tielet jum reġa' għamur xoxta. Amen. U li Ġesu fuq is-salib ħal mart kollu tiegħek u ħadd dnub kollu tiegħek. Tittemmen da biex is-salva. It-tieni tittemmen bil-fidi biex inti tfiq. U bil-fidi tirċivi l-ħelsien. Għalhekk il-bniedem Alla xejdilna fil-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 4. Il-fidi tagħna teleb id-dinja. X'qed tiffaċċja fil-ħajja tiegħek? Bil-fidi fi Kristu u bil-fidi ta' Kristu teleba kollha. Issa, ma jfissirx mhux ħajkollok testijiet għax il-fidi tiegħek tiġi testijata wkoll. Ma meta tiġi testijata tgħix għaliex mulej? Taħka tal-mulej, mhux il-mulej. Fuq tiegħek hu l-awtorità li Kristu tak f'ismu. U kaċċi dak id-demonju ta' mart, infermità, depression, whatever it is, kaċċi għal-barra minn ħajtek f'isem Ġesu Kristu. U jekk inti taħseb li int żbaljajt f'xi erja, u forsi jien naf, għax hawn Kristjani li tant, pereżempju hawn nies li jdumu ma jaħfru. Il-maħfra li qed toqtlok ta' in-nuqqas ta' maħfra, mhux il-maħfra ta' mela indem jaqaf. Indem minna ħasra ħalli ma tħallix id-demonju ikollu dritt fuq ħajtek. L-Iskrittura twedni li lilek f'bosta passaġġi għandek Salmi 91 kollu. Kollu, iwedek li laqqas jersaq lejk il-pesta u l-mart.
Issa dejli dak ta' Testament il-qadim, mela ħantik l-ewwel Testament il-ġdid. Għandek Luqa kapitlu 10 vers 17 sa 21. Araw jiena tajtkom il-qawwa u l-awtorità biex tirfsu fuq l-kireb u fuq is-srib u fuq il-qawwa kollha tad-demonju u l-ebda ħsara ma jista' jmissek. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 18 huwa skrittu li niddikjarhom fuq kull jum. Minhom wilat minn Alla ma jgħix fid-dnub, id-dnub ma jaħkmux u laqqas jidneb. Għaliex l-mister minn Alla Ġesu Kristu li benta l-ħaj li jippreservani jżomni u proteġini biex laqdu ma jistax qasimisni. Taf lek tajt l-Iskrittura. Is-sekk inti tgħid li passa jien għandi marda, jien għandi uġieħ, ma nafx kif daħal, ma nafx illum ħatfiq. Fisem Ġesu ħatfiq. ħatfiq. Jien qed ngħidlek dawn l-affarijiet biex inti ma tħallix ikun hemm xi blockages u hindrances bejnek u bejn Alla, imma tittemmen li Alla jridek 100% fiq. Għamela ċara. Amen. Għana naqralkom l-aħħar passaġġ malaj. Morru fil-Ktieb ta' Mattew. Kapitlu 8. Biex intom taraw li rrida tal-Alla hija bla dubju dejjem l-istess, Ġesu huwa l-istess il-bieraħ illum huwa dejjem. Isma'wa, Mattew 8. Itallimtu xi ħaġa llejla? Itallim xi ħaġa? Isma'wni. Il-Mart huwa bħal ħallil. Inti l-ħallil toqgħod tmelsu, toqgħod tieħu kafe miegħu. Tittuża l-awtorità li inti għandek biex ma jidħollokx f'darek. Taf li din darek. Mattew 8, vers 15. Ġesu mar fid-dar ta' Pietru u ra li l-omm il-mara ta' Pietru kienet mixħuta bid-deni. Messila ida u d-deni ħallija. Imbagħad qamet u bdiet isservih. Fil-għaxija mbagħad ġabulu qudiemu bosta li kienu maħkuma mix-xitan. U bil-kelma tiegħu keċċa l-ispirti u fejjaq il-morda kollha. Dan huwa Ġesu li qed nippredkalkom jiena li jrid ifejjaq il-kulħadd. Imma tittiġi għandu u l-lum jina u inti niġu għandu bil-fejdi. Sewwa? Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Eżajja meta qal isimgħuha. U Ġesu tiġa saret di fil-passat. Issa tinsiex għax hawn min jgħid imma di għal meta Ġesu kien għadu ħaj biex jikkonferma li hu kien il-Messija kien li bentalla mhux vera. Appart Ġesu ma kellux għalfejn qod fejja biex jikkonferma li hu Messija, diġà kemm turrum profeziji li diġà wettaq li huwa diġà kien il-Messija. Sewwa? Ġesu kien il-Messija li ġorr id-nubit u l-mart kollu tal-poplu tiegħu. U din hawnhekk Mattew kapitlu 7, kapitlu 8 qed jikkwota mill-profezija ta' Eżajja. U ara x'jgħid? U rafa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Mbagħad Eżajja jgħidlek ikompli sejjer 53 vers 4 and 5. U permezz tal-ġrieħi tiegħu fl-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 24, permezz tal-ġrieħi tiegħu, permezz tal-flagellazzjoni tiegħu, aħna fih sibna l-fejqan tagħna. Jew hu ġarr il-mart kollu tagħna fih. Fuqu. Issa jekk hu ġarru, m'għandekx għalfejn ġarru iktar int. Ixini, jekk ġarru m'għandekx il-fejn ġarru iktar int. Mela meta jiena nersaq lej il-mulej, nersaq bil-fidi, jiena tiġà naf xi jrid il-mulej għalija. Mhux ħadd ngħidlu mulej imma hija rrida tiegħek li tfejjaqni. Mhux hekk titersaq lej Alla. Il-Bibja tgħidlek hija impossibbli li toġob il-Alla mingħajr fidi. Għax kull min jersaq lejn Alla irid jemmen li Allu. U hu dak li jippremja lil dawk kollha li jistennew li jaqalgħu xi ħaġa minnu. It's impossible to please God without faith. For he who comes to God must believe that he is and he's a rewarder of those who diligently seek him by faith. U jippremja, jirrewardja, max kitejda bil-Malti, jippremja, naħseb reward, jippremja daw kolla li jesqu leħ, bil-fidi. Jak tersaq lej bil-fidi lej l-mulej, int tfiq,
int tinħeles. M'għandekx għalfejn ġordek il-marda fuqek għax Ġesu Kristu diġà ġarra kollha kemmi għalik. Alleluja! Ejja nbaxxi rasna. Amen! Konvint li Alla jrid ifejqek. Issa l-fidi tħares lejn Alla. Il-fidi tħares lejn Ġesu li huwa fidil dak li wedna li jżomm il-weda tiegħu. Il-fidi tħares lejn il-weda. Smajta di? Mhux lejn il-marda, lejn il-weda. Ma nistax ngħix bil-fidi, nirċivi fejqan bil-fidi, inħares u noqgħod nibbedita fuq il-marda. Irrid nirċivi bil-fidi billi nibbedita fuq il-weda. Because what you see is what you'll be. ħares lej il-weda, ħares lej il-risposta, ħares lej il-pat li Alla tak aħjar, bwedit aħjar, is-siġilat bid-dem glorjuż ta' Ġesu Kristu. U ħares lej il-riżultat, x'ħajkun? X'inhu r-riżultat? Jien infejjaq. Jiena b'saħħti, il-marda m'għadix fuqi, l-uġieħ m'għadux fuqi, għax Ġesu li huwa l-istess il-bieraħ, l-istess illum u l-istess għal dejjem fejjaqni, halleluja! Għajni tolbu, baxxi raskom. Tkellmu mal-mulej issa stess. Kif ħadd tidher inti infejjaq? Kif ħadd teġixxi int infejjaq? X'ħadd tagħmel għall-mulej int li int infejjaq? Hallelujah. Thank you, Lord. Ħares lej dak li Alla wedek. Il-patt tiegħu tal-fejqan, tal-ħelsin. Kaw xi ħadd illejla li pastor jiena llejla min iżgur jekk kien issalvat, jekk għandix nobita maħfura u jekk jiena minni jekk kienx imwieled mill-ġdid. Irrid nitlob il-Alla il-missier biex fisem Ġesu jaħlisni, salvani u jaħfir il-nobiti. Jekk dal-persuna hija int, għaw xi ħadd illejla jagħti ħajtu lill-mulej biex issalva li jdejk malaj. Għaw xi ħadd li jdejk. Olli jdejk malaj, jekk inti tixtieq issalva tkun imwieled mill-ġdid olli jdejk malaj. Halleluja. Għal dawk li intom qed issegwu fuq il-YouTube, għal dawk li intom hawnhekk preżenti, għidu li talba miegħi għas-salvazzjoni. Din hija biex inti issa issalva, jiġifieri ruħek isalva, biex inti tfisser li inti titwieled minn ġdid, biex nubidek ikunu maħfura. All right? Ġesu miet għalik biex inti tkun maħfur. Imma biex ikoll inti tkun infejjaq. Imma jiena nibdew mill-ewwel waħda. L-ewwel waħda forsi l-iktar waħda importanti. Isma'u jien, kulħadd jgħid warajja minn qalbek, jgħid warajja. Llum issa qaddis. Nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi ta' Ġesu. Mulej, nemmen b'qalbi kollha li Ġesu għal-liben tal-ħaj. Miet għalija fuq is-salib. U fuq is-salib ġar id-dnubit kollha tiegħi. U inti ġarrejt mulej ukoll il-mard kollu tiegħi. Ġarrejt kull saħta tiegħi biex permezz tal-mew tiegħek u tal-qawmin tiegħek jien inkun salvat. Għalhekk nitolbok aħfir id-nubiti, għatini ħajja ġdida, idħol f'ħajti u millum il-qudiem salvani. Għatini ħajja ġdida mulej. Illum niddikjara li Ġesu l-liben tal-ħaj, il-mulej tiegħi, is-sut tiegħi u s-salvatur tiegħi. Ngħid le għar-rida tad-demonju. Kull pjan tad-demonju jiena nirreġettaħ u nirrinċaħ minn fuq ħajti. Għax jien ta' Ġesu Kristu. Lilek mulej kull glorja u tifħir. Illum grazzi tal-li salvajtni u li ħfirt li d-nubieti. Issa kulħadd jgħid talba warajja wkoll minn qalbkom. Mulej, fejn jien għandi bżonn naħfir, bħalma int ħfirt lili, naħfir issa stess. Biex ix-xitan ma jkollu l-ebda sej u l-ebda jed fuq ħajti. Kull min weġġani ma kienx
ġust miegħi, kull min weġġala qalbi, ferini f'qalbi u f'spiritu tiegħi, mulej naħfirlhom. Naħfirlhom mulej, għax inti wkoll ħfirt li b'abbundanza, bil-kotra d-dobiet. Grazzi li ħfirt li. Naħfirlhom mulej u nitolbok berikom għatihom il-grazzja biex ikunu jafu il-qalb sabiħa tiegħek li inti tixtieq il-ġid il-poplu tiegħek. Mulej qaddis, nirrilisja għal dawk kollha li weġġawni, offenduni, insultawni u kienu inġusti miegħi. Naħfirlhom minn qalbi sa stess. Nirrilisjak int minn int. Nirrilisjak. Nirrilisja għal dik il-mara, nirrilisja għal dak ir-raġel, nirrilisja għal kux ħbieb, kuġġini, qraba, jekk mhumiex fuq ix-xogħol, nirrilisjahom berikom mulej. Ħalli anke huma iduqu l-imħabba tal-Missija. Issa, ħanitolbu għal kontra l-mart. ħanitolbu kontra l-mart. Fi ktib ta' l-atti diġà qrajtilkom bl-ammente u ħana ġa naqraħilkom atti 10 isimgħu għadi. Ara kemm ċara di skrittura. Ismaw, tisimgħux predikaturi li jgħidulkom li Alla m'għadux ifejaq illum, dak huma dottrina tad-demonju. Titolbu tisimgħux predikaturi jew il xi ħadd għax mhux bil-fors predikatur. Forsi well-meaning jew xi reliġjuż jiġi jgħidlek imma dak huwa s-salib. Is-salib Mamkien fil-Bibja ma tgħidlek is-salib huwa mart. Is-salib huwa il-persekuzzjoni li inti tittaddim ħabba l-Vanġelu u s-salib fisser li inti mitta li kien nifsek u qed tgħix ħajja ġdida fi Kristu. Kif jista' jkun Alla jagħtik dak li jibnu ħallas għalik? Ma tagħmel sens. M'hemm bżonn tkun teologu, naqra common sense. Mela s-salib meta Ġesu jgħidlek erfa salibek u jimxi warajja, mhux qed jgħidlek aqbad ruxmat għal mart u jimxi warajja. Mulej, ma nistax nimxi marit. Is-salib tfisser li inti tittiċħat lilek innifsek biex tgħix għal Kristu. Imma jekk inti ta' Kristu, l-ebda marda m'għandha seta u jgħid fuq ħajtek. Amen. Halleluja. Atti 10. U għal dawk li forsi jgħidu, imma jiena nafi xi ħadd li tgħix kemm kienu ħobbu l-mulej xorta mitmarit. Ismawni. Tidħolx f'dik il-qasam, tidħolx f'dik l-erja. Tindaħalx. Ara x'qal Alla lilek, x'qal Alla lilek, x'qallek lilek. Tidnejlek x'qallek? Qallek Mattew, Vanġelu ta' Mattew, Vanġelu ta' Luqa, Vanġelu ta' Mark, Vanġelu ta' Ġwanni, Atti tal-Apostli, Romani, l-ewwel, it-tieni Korintin, Galatin, Efesin, l-ewwel u t-tieni Tessalonikin, Ġud, Filippin, Apokalissi, xiktar. Ġagbu, dak kollu qallek, mur kulu. Dak li Alla ma rrevelalekx, toqx tewden fuq li ma rrevelalekx, mur ewden u medeta fuq it-turrun li rrevelalek. Amen? Issa, kolħat tiqum bil-bifqa. Ajan, l-mulej, let us give us some. Naf li għaw nies ukoll fuq YouTube u Facebook li għandhom bżonn il-fejqan. Temmen il-lejla il-fejqan huwa għalik. Kemm minnkom il-mulej ġi li fejjaqkom? Li ġelek kellek rajt fejqan. Ħanna rolli dik. Glorja l-mulej għaw turrun nies għaw. Rajtu l-fejqan. Intom knisja mhux biss li tisimgħu, intom knisja li taraw. Jekk hemm poplu li żgur għandu jemmen b'aktar assolut li jekk suppost kulħadd, għal-fejqan, huwa intom River of Love, għax intom fejqan rajtu ħafna. U għadu, u l-kbir għadu ġej. Għax Alla jrid iktar. Il-fejqan bħal Helsin huwa l-ikel tal-ġriewi. Amen, il-ħobs tal-uliet. Sorry, mhux tal-ġriewi, tal-uliet. Il-ħobs tal-uliet. Il-ġriewi infatti jiklu l-ħobs. Il-ġriewi ma nista barra. Ġifieri anka mill-mejda tiegħek ukoll nista barra jgħidu wkoll. Imma anka l-frak biżejjed ukoll fejqek aħseb wara Alla ħamsir. Amen.
Halleluja. Ħanitolbu għal-fejqan. Waqt li ħaniġbru l-offerti l-lejla wkoll. Ejja nġibu l-offerti tagħna l-mulej. Din m'għandix aqsam Alla xorta jfejqek tħabbix rasek anke jekk ma tagħtix id-doċ ma' l-offerta. Imma peress li ma ħadniex ħanoħduha issa stess u għatija minn qalbek. Għatija minn qalbek. Halleluja. Ejja nġbiddex ma' l-offerta. Minn qalbek. Ejja nqimu lill-mulej. Let's worship the Lord. Go ahead. Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi fuq l-offerta tiegħek. Missi qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi tal-fejqan tiegħek. Grazzi tas-salvazzjoni tiegħek. Grazzi li inti b'abbundanza beriktni u minn qalbi intik lura mulej. Mulej mhux b'obbligu ma b'imħabba u apprezzament. Irċivi l-lum din id-dex ma offerta u birika u qaddisa u kompli multiplika mulej biex il-Vangelu tas-saltna tiegħek jiġi mxandar mal-erba' tirjat ta' Malta u Għawdex u fin-nazzjonijiet kollha li inti tafdalna mulej. Lilek kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Ejja nfaħru l-mulej fl-imkien eżis aħwa. I believe you're my healer, and I believe you are all I need. Jekk għandek bżonn fejqan oħra ċew barra sa stess. If you need healing, come right now. And I believe you're my portion. And I believe you're more than enough for me. Jesus, you're all I need. Għandi bżonn il-prayer altar team as well. Prayer altar team uħorġu warajom issa stess. Diakni uħorġu warajom. Oh, yes, we believe you're my Sobra katata rababassoto. portion. Hallelujah. I believe you're my healer. I believe you're my healer. And I believe you are all I need. Hallelujah. Yes, you're all we need. And I believe you're my portion. Sing it, Lord. I believe you're more than enough for me. Hallelujah. Jesus, you're all I need. Yeshua. Isimaw nisewa. Oh, yes, Jesus. Isimawa. Jina ħanamel talba fuqkom. Il-fejqan inti tittirċivieħ. All idejkom lejn mulej. Prayer altar team, come to the front. Prayer altar team, come to the front. Yes, Jesus. Inti ċerta f'qalbek li l-fejqan huwa għalik. Bil-fidi ħatirċiv il-fejqan tiegħek il-lejla. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Il-lejla bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għal-glorja tiegħek missir. Illum niddikjara li l-mart mhuwiex ir-rida tiegħek għal-poplu tiegħek. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mula għaddis, Spiritu Santo, miss il-daw il-poplu tijak il-lejla unek. Mulej, skont il-kelma tijak ta' ġagbu. Li fejnem il-mart, hija rida tijak. Li jinti tfejja il-poplu tijak. Illum inċanfar kull marda. Li jaw prezenti fuq dan il-post, fuq dal-poplu tijak. I rebuke every sickness
and every disease from your body, every pain, every complication in your body, كل complicazione في جسمك, every form of joint pains, viruses, every form of demonic oppression and curse against your life, كل forma ta' oppressjoni, كل forma ta' saħta ta' mart li ġi kontra ħajtek, I nullify it, I release you from it. I boldly declare, tini daqx iktar sound dawnek fil-mic tijaj, please. I boldly declare that by the power and authority of Jesus Christ, healing is yours. Fejan huwa tijak. Kun infejja. Kun infejja. Fissem Ġesu Kristu. Nikmanda widnejn biex jifiqu. Nikmanda nuqqas ta' smieħ biex jifiq. Nikmanda l-widnej biex jinfetħu. Kull forma ta' kankru, kull forma ta' ċelloli rebelluża f'ġismek. Nikmanda biex kun infejqa f'isem Ġesu Kristu. Kull spiritu ta' mewt, kull spiritu ta' mart u infermità. Nikmandak biex joħroġ minn ġo ġismek issa stess. Fuq ħajtek, fuq ġismek, fuq ruħek niddikjara li Alla li għatik wedi taħjar permess ta' pat taħjar is-siġilat bid-dem ta' Kristu. Illum Ġesu Kristu ifejqek. Ġesu Kristu ifejqek. Pray for them right now in Jesus' name. Lay hands upon, receive your healing now. Receive your healing now. Irċivi ir-ringrazzja l-mulej tal-fejqan tijak. Kull spiritu ta' mart, kull marda, kull infermità, kull uġieħ f'ġismek. Nikmandak biex jitla' issa stess. Irċivi l-fejqan. Irċivi l-fejqan. Irċivi l-fejqan. Nuqqas ta' smieħ, nuqqas ta' dawl f'għajnejk. Nikmanda biex għajnek ikunu mfejqa totali fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Komplikazzjoni fil-stonku. Komplikazzjoni fil-stonku. Komplikazzjoni fil-msaren. Imsaren kunu mfejqa issa stess fissem Ġesu Kristu. In the name of Jesus, depression. I come against depression right now. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Every form of depression, I command it to leave your body right now. Cancer, I rebuke you. I curse cancer from your body right now. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Lawrence. Joseph, come. Sobrakata, Joseph and Lawrence, come. Rabashikata Rabasoto. Riaba, Edmond, come. Sobrakata Rababasoto. Shinda Rababasikata. Irċiv il-fej antijak. Release the healing power of God. Pray for these brothers and sisters. In the name of Jesus. Now start giving thanks to God for the healing power of God. Fissem Ġesu. Fissem Ġesu. Irċiv il-fejqan. Irringrazzja l-mulej għal-fejqan. Fissem Ġesu Kristu. Irringrazzjaw il-mulej għal-fejqan. Il-mulej iridek infejqa. Il-mulej iridek infejja. Fissem Ġesu Kristu. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I come against every blood problem, problems in the blood. Problemi fid-dem, nikmanda biex problemi fid-dem jitilqu issa stess. Fissem Ġesu Kristu. Fissem Ġesu Kristu, problemi fid-dem. Mulej, grazzi tal-li tfejja għajnek. Jek għandek bżon fejqan f'għajnek, jekk hawn xi ħadd għandek bżonn fejqan f'għajnejk, poġġi jdejk fuq għajnejk issa stess. Poġġi jdejk fuq għajnejk.
If you need healing in your eyes, put your hand on your eyes right now. Lord, I thank you for healing eyes, restoring sight. مولاي نكماندا داني من عيني بيش يخرجوا في اسم كريستو تخرج البرة. كل فورمة داني, every form of malfunction. I thank you, Lord, for healing ligaments, tissue, muscles in those eyes in Jesus' name. Thank you for healing the lens. Thank you for healing the lens, Lord, the retina, Lord. Thank you for healing the retinas, Lord, in Jesus' name. For perfect healing. I boldly declare that by the stripes of Jesus, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' name. Be healed right now. In the name of Jesus. Shabababarakasata. Start giving thanks to God. In Jesus' name. Have an attitude of reception. L'attitudine tijak għandha li jinta tirċivi, qed tistenna biex tirċivi minn il-mulej. Nistenna mhux waiting, jiġifieri, expecting. Expect healing. Thank you, Lord. In Jesus' name, be healed now. Be healed now. Be healed now. Every demonic oppression in your life, leave. Jesus heals you. Jesus heals you. I thank you, Lord, for healing ligaments. Thank you for healing ligaments. In Jesus' name. Don't call it. Believe, receive, and give thanks to God. Amen. Irċievi u ringrazzja l-mulej.
We can go offline now. You can cut.